Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kelliem dwar l-affarijiet barranin Kummenti Bonnici ressaq mozzjoni fil-Parlament biex fid-dawl ta' sitwazzjoni mwera fil-Libja bħalissa ikunu diskussi relazzjonijiet diplomatiċi preżenti fis-sitwazzjoni politika li għaddejja bejn pajjiżna u l-Libja. Il-mozzjoni kienet ippreżentata lill-Speaker Anġlu Farrugia minn Kummenti Bonnici flimkien mal-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Aġus. Il-mozzjoni tirreferi għal periklu li jinsabu fih xi ċittadini Maltin fil-Libja u dan f'mument fejn l-Ambaxxata Maltija fi Tripli mieqed tagħti ebda assistenza. Il-mozzjoni titlob li l-Gvern ikun trasparenti u jinforma lill-Kamra anke dwar x'qed jiġri dwar l-immigrazzjoni regolari mill-Libja, xi żviluppa fil-Konsulat Malti u traffikar illegali taż-żejt lejn pajjiżna. Sa dan it-tant, aktar tard f'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella ikkonferma li kemm l-Ambaxxatur Malti għal-Libja, Meni Gallia, u t-tieni l-ogħla uffiċjal fl-Ambaxxata, Patricia Borch, mhumiex fil-Libja u l-Ambaxxatur jinsab f'Malta. U qal li fl-Ambaxxata Maltija fi Tripli hemm żewġ personell Maltin, imma minħabba n-nuqqas tas-sigurtà l-Ambaxxata qed tinżamm magħluqa. Imma li ġara li dawn kien hemm il-ġurnaliet il-ġimgħa fejn kollox ikun magħluq bejniethom li wieħed suppost magħlura u l-oħra telqet. Dan kombinazzjoni ġara hekk. Jiena mhix kuntent biha, nista' nifhem li mhix kuntent. Il-Ministru George Vella qal li s-sitwazzjoni fil-Libja mhix sabiħa, imma s'issa mhix allarmanti u għalkemm hemm riskju, s'issa m'hemmx għalfejn issir l-evakwazzjoni tal-Maltin li jinsabu fil-Libja. Il-Ministru Vella qal li jekk issir l-evakwazzjoni tal-Maltin mill-Libja jista' jinħoloq allarm u jkun hemm effett fuq pajjiżi oħra. Sissa il-parir li għandna u anke kif għattilkom diġà flimkien mal-Heads of Missions l-oħra m'hemmx diskors ta' evakwazzjoni. U nkunu anke responsabbli meta ngħidu evakwazzjoni meta Malta tiddiġi tevakwa qed tagħti messaġġ politiku li jista' joħloq imbagħad ripple effect fuq pajjiżi oħra u dan mhuwiex fl-interess tal-Libja. U qal li fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin twaqqaf Crisis Center li kkuntattja madwar 264 Malti li jinsabu fil-Libja, imma hemm 40 persuna li s'issa ma kinux ikkuntattjati. Jista' jkun hemm ukoll xi Maltin fil-Libja li wieħed ma jkunx jaf bihom. U qal li bħalissa qed jaħdmu żewġ ajruporti dak ta' Mitiga fi Tripli u dak ta' Miżrata. Jidher li l-erba' filgħodu infetaħ l-ispazju tal-ajru tal-Libja wara li aktar qabel kien ingħalaq. U rrefera wkoll għal mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista ftit qabel u qal li ma jaqbilx li hemm periklu għal ħajja ta' xi Maltin li hemm fil-Libja.